Daw kollha li jaħdmu fis-servizzi finanzjarji li bħalissa għandhom l-impjieg tagħhom perikolat għandhom jipperswadu lill-familji tagħhom biex fit-3 ta' Ġunju jivvutaw biex Malta terġa' tikseb ir-reputazzjoni tajba li kellha. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami għamel dan l-appell waqt il-mass meeting tal-Partit Nazzjonalista f'Ħażabbar. Nagħmel appell partikolari il dawk il-ħafna eluf illi jaħdmu fil-qasam tas-servizzi finanzjarji. Għandkom sitwazzjoni fejn l-impik tagħkom huwa ipperikolat. Għandkom sitwazzjoni fejn issa wasalna li rridu nagħmlu għażla u nappellalkom lilkom li intom taħdmu f'dan il-qasam biex titkellmu, biex tipperswadu lill-familjari tagħkom illi fit-3 ta' Ġunju aħna għandna għażla u l-għażla hija sempliċi ħbib tiegħi. L-għażla hija dwar jekk fil-5 ta' Ġunju nibatux il-Joseph Muscat biex jinterrogawh quddiem il-Parlament Ewropej fuq il-kumpaniji fil-Panama jew nibatux il-Simon Busuttin bil-messaġġ illi Malta għażlet illi taqleb il-folja. Beppe Fenekadami fakkar li 4 snin ilu Joseph Muscat wieħed il-meritokrazija, it-trasparenza u li kien se jiġġieled il-korruzzjoni imma mexxa l-iktar gvern korrott fl-istorja ta' Malta. Fakkar li Joseph Muscat impjega lil mara tal-Ministru Konrad Mizzi u ta' 13,000 euro fix-xahar minflok il-flus tom liż-żgħażagħ sabiex jisfruttaw l-opportunitajiet. Fakkar ukoll li Joseph Muscat ma keċċiex lil Konrad Mizzi u lil Keith Kembri li fetħu kumpaniji segreti fil-Panama għaliex ma jistax ikeċċihom. Għandna Prim Ministru illi kif qal Michael Briguglio qabli għalinna illi kien jaf illi għandu Ministru u Chief of Staff tiegħu illi sena ilu inqabdu b'żewġ kumpaniji fil-Panama. U ħafna jistaqsu għalfejn Joseph Muscat li dawn iż-żewġ min-nies ma jkeċċihomx. U r-risposta hija faċli ħbib tiegħi. Joseph Muscat ma jistax ikeċċihom għax meta jgħidilhom itilqu għax intom korrotti u ma jduru fuqu u jgħidulu int korrott dasna. Fit-tmiem id-diskors tiegħu appella lil dawk preżenti fosthom ħafna żgħażagħ sabiex inbidlu r-rotta tal-pajjiż. Jiena indur fuqkom iż-żgħażagħ u ngħidilkom grazzi. Grazzi tal-li intom parti minn din il-forza nazzjonali. Grazzi. Grazzi tal-li intom il-forza li sa 3 ta' Ġunju se ssiru forza irresistibbli. L-ex-chairman tal-Alternativa Demokratika Michael Briguglio qal li huwa jħossu komdu man nies ta' rida tajba fil-Forza Nazzjonali u bħalu hemm eluf oħra ta' kull kulur politiku li fit-3 ta' Ġunju se jvutaw lill-Forza Nazzjonali. Michael Briguglio faħar ukoll il-kwalitajiet u r-ruħ soċjali tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttin. Però mhuwiex biss mexxej li jisma', huwa mexxej determinat. Huwa mexxej u din għajda verament b'rispett, huwa mexxej b'kuxjenza soċjali. Huwa staqsa wkoll min verament u l-Prim Ministru jekk hux Joseph Muscat jew Keith Kembri. U jiena nsaqsi, min qed imexxi l-pajjiżna? Min hu l-Prim Ministru? Joseph jew Keith? Jiena naħseb li Keith huwa l-Prim Ministru ta' Malta. Għax Joseph klif jibsa minnu ma jagħmilx. Michael Briguglio refera wkoll għal kriżi fl-industrija tas-servizzi finanzjarji minħabba li Malta qed titlef ir-reputazzjoni tagħha. Għandna kumpaniji qed jitilqu. Banek internazzjonali, banek kbar qed jagħmlu blacklisting lil Malta. Dawn affarijiet serja ħafna. Nies qed jaħdmu jagħtu ġurnata xogħol inkwetati mill-kriżi li għandna f'pajjiżna. Għandna setturi sħaħ inkwetati bid-del l-ikraħ, bit-teba li hemm fuq pajjiżna. Dawn huma setturi li jħadmu eluf ta' nies. Huwa temm li l-uniku mod kif inneħħu lill-klikka ta' Joseph Muscat huwa bil-vot lill-Forza Nazzjonali. L-uniku mod kif inneħħu lil Joseph, lil Konrad u lil Keith
huwa bil-vot lill-Forza Nazzjonali. Id-diskorsi tal-Viċi Kap Beppe Fenikadami kif ukoll ta' Michael Brigolio intlaqgħu b'entużjażmu mill-folla kbira preżenti.